Jordan Azzopardi nżamm arrestat u ttieħed il-ħabs ta' Kordin wara li s-sibt filgħodu tressaq il-qorti akkużat fost oħrajn possess u traffikar ta' droga. Is-sibt filgħodu għal-ħabta tal-11 quddiem il-Maġistrat Donatella Frendo Di Mek huwa tressaq b'urġenza l-qorti wara li l-ġurnata ta' qabel ġie arrestat fil-Madlina wara ġirja bil-karozzi. Iż-żagħżugħ ta' 32 sena magħruf sew mal-pulizija inżamm arrestat wara li wieġeb mhux ħati għat 13 l-akkuża li ġie mixli bihom, fosthom li kien fil-possess ta' droga mhux għall-użu personali tiegħu li kiser il-kundizzjonijiet tal-qorti u tal-libertà proviżorja kif ukoll li juri ċedif. Azzopardi ġie mixli wkoll jagħmel ħsara fi ħwejjeġ ħaddieħor, saq karozza b'mod perikolus u traskurat kif ukoll mingħajr liċenzja u li m'bdix l-ordnijiet tal-pulizija. Fil-qorti l-ispettur Alfredo Manġon għall il-ġimma daħlet informazzjoni li l-imputat kien involut f'attività relatata ma' traffikar ta' droga. Bil-fatt kien għal-ħabta tal-erba ta' wara l-ofsinar meta numru ta' pulizija iċċirkondaw iż-żona tal-Madlina. Jordan Azzopardi li kienet isuq vettura ta' tip BMW irnexxielu jaħrab lill-pulizija fl-inħawi ta' Bużjetta Gardens. Iżda fil-proċess laqad vettura persuni fija u xi vetturi oħra. L-akkużat baqa' jsuq b'mod perikolus u traskurat bil-pulizija jsuqu waraħ u der ukoll jarmi xi borża tal-karti mit-tieqa. Aktar tard ġie magħruf li l-borża tal-karti kien fiha 130 gramma suspettata kokaina. Fil-qorti jingħad li fil-karozza mal-akkużat kien hemm mara bit-tfal u jingħad ukoll il-pulizija rnexxielha twaqqaf lil Azzopardi waqt li kien fid-direzzjoni lejn triq il-kosta. Azzopardi diġà jinsab għaddej bi proċeduri fil-qorti akkużat bit-traffikar ta' droga wara li kien arrestat fl-2019. Huwa kien inħeles mill-arrest f'Awwissu tas-sena li għaddiet b'diversi kundizzjonijiet fosthom garanzija personali ta' 150,000 euro. Id-diviża ma talbitx għall-ħelsien mill-arrest iżda qalet li tirriserva dritt li titlob il-ħelsien fi stadju opportun. Hija talbet li jitressqu x-xhieda mill-aktar fis. Min-naħa l-oħra l-prosekuzzjoni talbet għall-ifriżar tal-assi tal-imputat u l-qorti laqat din it-talba. Għall-akkużat deru l-avukati Franco De Bono, Roberto Montaldo u Charles Merċiqa.